Il-Qawra Leap Center huwa ċentru bil-għan li jidentifika familji li għandhom bżonn l-għajnuna iżda li għal xi raġuni jew oħra jiddejqu jfittxuha. Iċ-ċentru għandu l-għan li jindirizza l-komunità fit-Tramuntana ta' Malta u se jagħti wkoll importanza lil servizzi ġodda bejn għaqdiet mhux governattivi u l-Istat. Waqt l-inawgurazzjoni taċ-ċentru, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjeta Soċjali Michael Farrugia stqarr li biex jinqata' l-faqar hemm bżonn ta' edukazzjoni u integrazzjoni soċjali. Dan b'ħidma kontinwa biex is-sistemi tas-servizzi soċjali ikunu msejsa fuq mudelli innovattivi u sostenibbli. Iċ-ċentru soċjali se jkollu rwol importanti fil-komunità u se jservi ta' katalista għall-iżvilupp soċjo-ekonomiku fuq livell reġjonali. Tkellimna dwar dan mal-Ministru Michael Farrugia. Kunu qed nagħmlu l-outreach li aħna mmorru għand in-nies nidentifikaw attwalment x'inhuma l-problemi tagħhom, inkunu ta' għajnuna u eventwalment kun nistgħu ngħinuhom. Ħalli kemm huwa possibbli ikonna soċjetà iktar ġusta, ikonna soċjetà illi attwalment ikun qed jintlala l-iskop li jkun qed jgħixu ħajja aħjar. Is-servizzi lejn il-familji se jkunu bbażati fuq 3 livelli: il-prevenzjoni, l-interventi bikrija u aktar interventi mirati lejn persuni li qegħdin friskju li jinfirdu minn mal-qraba tagħhom. Dan minħabba sitwazzjonijiet varji u għaliex huma vulnerabbli. Martin Ketkuti, il-manager taċ-ċentru, għallilna x'valur għandu dan iċ-ċentru għas-soċjetà. L-iskop taċ-ċentru huwa li niġbru taħt saqaf wieħed servizzi soċjali differenti, però mhux iktar minn hekk. Iktar minn hekk fis-sens illi ninvolvu nies li huma verament jinteressom mill-ġid tas-soċjetà, mill-ġid tal-komunità biex joħolqu verament soċjetà ġusta biex mill-kliem jgħaddu għall-fatti. Dan iċ-ċentru u oħrajn bħalu se jkun qed iwassal għal mobilità soċjali fejn il-ġustizzja soċjali mhux biss tibqa' konvinzjoni iżda ssir motivazzjoni.